Id-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li ma jinkludix deputat elett mit-tieni distrett elettorali fost il-25 membru tal-Kabinett, l-akbar wieħed fl-istorja ta' Malta, ma tantx niżlet tajjeb fost il-partitarji fil-qalba tal-Partit Laburista u issa f'mossa ta' paċifikazzjoni ma' Laburisti f'dan id-distrett kellu jħabbar li se jkun qed jikkontesta l-elezzjoni li jmiss fuq dan id-distrett ukoll. Abela ħabbar dan waqt il-programm Xarabank fuq ix-xandir tal-Istat. Dan id-distrett huwa magħmul mill-Birgu, l-Isla, Bormla, Ħażabbar, in-naħa ta' Ħażabbar magħrufa bħala St. Peters, parti mill-Fgura, il-Karkara u x-Xajra, kollha lokalitajiet li minn dejjem kienu fortizza politika għall Partit Laburista. Iżda wara filmat ta' Bormlis innota l-fatt li tat-tieni distrett baqgħu mingħajr Ministru wara li Joe Mizzi tqaċċad mill-Kabinett. Għalkemm din darba m'għandniex Ministri, għalmenu għandna l-mara tal-Prim Ministru. Abela wieġeb biss li kellu jagħmel hekk għax ma setax jagħmel Ministru minn kull distrett u minflok se jkun qed jikkontesta t-tieni distrett fl-elezzjoni ta' sentejn oħra. Mument ta' simil qalb għalija għaliex meta ġejna biex niffurmaw il-kabinett, deċiżjoni diffiċli illi ir-realtà ma jistax ikollok 37 persuna fl-eżekuttiv. Għandek persuni li huma ministri oħrajn li huma segretarji parlamentari ma li tagħmel kabinett ta' 37 ruħ ma jkun sostenibbli. U hemmhekk fejn vera tweġġel li tittieħu deċiżjonijiet il min tinkludi u se teskludi mill-kabinett. B'din il-mossa Robert Abela se jkun qed isegwi l-passi tal-eks mexxej Laburista l-Peridom Mintoff li kontesta 12 l-elezzjoni ġenerali fuq it-tieni distrett bejn l-1950 u l-1996 u dejjem ġie elett mal-ewwel att. U fl-2013 Joseph Muscat kien għamel deċiżjoni tattika li joħroġ ukoll fuq dan id-distrett biex isewwi l-ħsara li l-predeċessur tiegħu Alfred Sant kien għamel il-Partit Laburista meta fl-1998 għajjar lil Perit Mintoff traditur fartu stess fix-xatt tal-Birgu. U issa l-mossa ta' Robert Abela tiġi wkoll wara li Charmaine Kraus, l-eks kap tal-komunikazzjoni ta' dak li saftit tal-jimilu kien il-Ministru tal-Enerġija Joe Mizzi, ħarġet tikkritika bl-aħrax fil-miftuħ il-fatt li taħt Abela Mizzi baqa' b'xi imnieħer. Fl-elezzjoni li għaddiet Joe Mizzi kien il-kandidat Laburista bl-akbar numru ta' voti wara Muscat fit-tieni distrett. Fil-fatt, Muscat kien ħatru Ministru qabel din il-ġimgħa, Robert Abela għażel li jħallih għal kollox barra mill-kabinett u allura li t-tieni distrett mingħajr l-ebda deputat elett minnu fih dan l-eżekuttiv.